Fl-4 wara nofsinhar ingħatat l-aħħar tislima lill-kantant veteran Edwin Gallia fil-Knisja ta' San Ġwan tas-Salib f'Taxbix, ċelebrazzjoni kommoventi mmexxija minn Fader Eric Kakija, illi ddeskriva l-kantant popolari Malti bħala artist uniku li passjoni li ma bħala poġġa talent tiegħu għas-servizz tal-poplu. Edwin Gallia miet nhar il-Ħadd li għadda fl-età ta' 84 sena u kien ilu jkanta minn mindu kellu 8 snin u kiseb diversi suċċessi f'numru ta' konkorsi tal-mużika kemm f'pajjiżna kif ukoll barra minn xtutna, fosthom fl-Awstralja, Hong Kong, l-Italja u Sqallija. Wieħed mill-aktar titli prestiġjużi intrebaħ minn Gallia fl-1970 kif il-kantant Malti kien rebaħ it-titlu tal-aqwa kantant bil-kanzunetta Fejn tidħol l-imħabba minn fost 44 pajjiż f'kompetizzjoni internazzjonali li saret tal-ewwel darba fil-Ġappun quddiem udjenza ta' aktar minn 14,000 persuna. Bil-vuċi unika tiegħu Gallia kien qatta żmien jallegra lil forzi militari Ingliżi f'diversi stabbilimenti li fi żmien kienu stazzjonati f'pajjiżna. Dan fil-waqt li Gallia kien kanta wkoll f'ballu organizzat f'isem il-Prinċipessa Anna tal-Ingilterra fi żjara uffiċjali li għamlet lura f'Settembru tal-2004. Fost il-kanzunetti tiegħu u jibqa' magħruf għas-silta popolari Malta Ġdida. Malta, Malta, seħer ta' qalbi, Malta tiegħi. Edwin Gallia kien miżżewweġ lil Vivian Gallia li wkoll ġejja minn familja ta' mużiċisti kif hija l-uniku wild tal-kantant popolari Oscar Lucas. Edwin u Vivian kellhom 4 titfal, Sonja, Adrian, Daniela u Jason, u jibqa' mfakkar bħala missier, nannu u fuq kollox għal-vuċi mill-isbaħ li kellu u għal-legat ta' kanzunetti Maltin li għadhom isawru il-kultura Maltija. Biex narak jawm qawwija inti l-qani ġewadanek għax li mħabba bajt mimlija